din il-ġimgħa stess kien hemm rapporti fil-medja dwar il-famuża kumpanija ta' minni, ta' mhijiex. U jien tkellimt u nerġa' ngħid hawnhekk. Dil-kumpanija hija l-aħħar verżjoni ta' ħafna verżjonijiet li smajna matul is-snin. Dil-kumpanija suppost kienet ta' John Dalli, kienet ta' Konrad Mizzi, kienet tiegħi f'mument minnhom, issa hija ta' xi ħadd ieħor, ta' xi ħadd fis-settur privat. Imma m'għandix il-mod ta' kif inkun naf ta' min jew le. U dak li qed żewġ affarijiet, hawnhekk nerġa' nirrepetihom. L-ewwel nett, jien qiegħed nifhem illi din il-lik din l-informazzjoni ġiet minn investigazzjonijiet illi qed jisiru mill-awtoritajiet Maltin. Ma sarux, ma ġiex din l-informazzjoni skont x'inkiteb fil-ġurnali minn xi awtoritajiet minn barra li xi ħadd minn barra żvela le. Hawn l-awtoritajiet Malti qed jinvestigaw b'mod indipendenti, ma nistax inkun naf x'qed jinvestigaw, ma jistgħux jgħiduli x'qed jinvestigaw għax hekk timxi r-rule of law. U dawn qed jgħidu li minn dawn l-investigazzjonijiet, mela jien l-ewwel konklużjoni tiegħi hija mela qed isiru investigazzjonijiet, mela mhux veru dak li qed jingħad sal-bieraħ tlula li l-awtoritajiet Maltin ma jinvestigawx, l-awtoritajiet Maltin ma jagħtux każ dawn l-affarijiet, dik l-ewwel ħaġa. It-tieni ħaġa kif għamil dejjem. Jien nistenna l-affarijiet jiġu investigati mill-awtoritajiet kollha, inkluż mill-maġistrati li marru qudiemhom l-oppożizzjoni. Jien l-esperjenza tiegħi turini fuq innifsi l-ewwel wieħed. Kemm qalu affarijiet fuqi meta investiga l-maġistrat sab li l-affarijiet kienu folots. Jien issa nistenna, mhux qed nikkummenta fuq dan il-każ, nistenna l-investigazzjonijiet isiru waħedhom mingħajr pressjonijiet ta' xejn. Kif joħorġu l-konklużjonijiet? Jien nieħu l-azzjonijiet, ma ddejjax nieħu azzjonijiet qabel, ma ddejjax nieħu azzjonijiet wara, u fl-aħħar mill-aħħar dan huwa il-mod serju ta' kif isiru l-affarijiet. Anke għaliex fil-passat nerġa' ngħid kellna affarijiet li ntqalu li wara nstab illi ma kinux veru xejn. Imma jekk l-oppożizzjoni trid timxi bil-kejl illi jekk issir allegazzjoni u mbagħad irid ikun hemm riżenja, tajjeb li bdew jimxu bl-eżempju huma l-ewwel. Jekk saret allegazzjoni fuq is-Sur David Casa, jien qed nistenna l David Casa biex ikun kredibbli jirreżenja llum qabel ma jkun qed jgħid illi għandu jitlob lil ħadd ieħor jirreżenja. Is-Sur Casa ġustament qed jgħid hemm investigazzjoni mill-Uffiċċju Ewropew kontra l-frodi u nħallu l-Uffiċċju Ewropew kontra l-frodi jiddeċidi u jien nibqa' nagħmel xogħol qed jgħid. Sewwa qal, mhux hekk. Jekk kien hemm allegazzjoni kontrih u qed tiġi investigata, nistennew dik l-allegazzjoni tiġi investigata u mbagħad u jiddeċidi u aħna niddeċidu skont dik l-investigazzjoni. Semmejta jien din l-issue sal-lum? Ma semmejtex għax nistenna l-investigazzjonijiet. Ma jistax u jgħid le fil-każ tiegħi nistennew l-investigazzjonijiet, fil-każ ta' ħadd ieħor ma nistennewx hux. U dan l-istess mod anzi jar minn hekk il-kap tal-Oppożizzjoni. Il-kap tal-Oppożizzjoni għandu fuq rasu mdendla akkuża ta' money laundering ta'. Il-kap tal-Oppożizzjoni kellu akkuża fuq rasu li ntefet fil-ġurnali illi qed jaħsel il-flus tal-kriminalità. Mhux qed ngħidha jien? Mhux qed ngħidha jien? Allura bl-istess kejl il-kap tal-Oppożizzjoni qabel jmur jagħmel il-press conferences. Mhux ħanejlu jirreżenja? L-inqas wieħed naħseb li rridu jirreżenja, għandu ħafna iktar madwaru li jridu jirreżenja. Imma ngħidlu jekk xejn biex tkun naqra kredibbli f'dak il-bank li mort tagħmel din il-press conference, itlob investigazzjoni fuq hekk innifsek kif tlabt jien. Jien meta saret allegazzjoni fuqi, mort għand maġistrat mhux tal-għażla tiegħi u tlabtu li investiga. U investiga u ħall ħin tiegħu u mbagħad illum jgħidu għax hemm żbilanċ. Żbilanċ meta kien meta għamilt iktar minn sena minn ħajti illi n-nies kellhom joqogħdu fuq il-kelma tiegħi biss.
Dak il-isbilanċ. Dak il-isbilanċ. Li għamilt iktar minn sena minn ħajti jiena u familti li n-nies nirringrazzjahom mill-ġdiet illum li jemnuni fuq il-kelma tiegħi biss. Fuq il-kelma tiegħi biss jemnuni n-nies. U li ħaddieħor ixejjer il-karti li mbagħad wara sar magħruf li kienu folozz. U kelli u kaxxi tal-pizzezz u mbarazz. U mbagħad kelli noqgħod nistenna għax jekk titlob is-serjetà, kelli noqgħod nistenna għal fuq minn sena maġistrat li għamel xogħlu b'mod minuzzjuż biex in-nies ingħataw ir-raġun li għadu fuq kelmti. Dak il-isbilanċ ftit tiegħi. Dak il-isbilanċ. Imma bl-istess mod il-kap tal-oppożizzjoni l-iktar ħaġa ovvja li għandu jagħmel huwa li jmurru stess tant maġistrat jaqbad l-allegazzjonijiet li saru kontrih, id-dokumenti li ġew ippreżentati kontrih u jgħid isma' għamlu investigazzjoni fuq hi. Hemmhekk tista' tibda tkun kredibbli. Għax bl-istess scale tiegħu. Għas qiegħed hemmhekk suppost illum. U allura ħbib tiegħi jien minn dan kollu l-konklużjoni tiegħi hija waħda sempliċi u ċara. Aħna ħankomplu mexxin biex nagħmlu dal-pajjiż l-aqwa fl-Ewropa, biex nagħmlu dal-pajjiż lejra tad-dinja, biex nagħmlu dan il-pajjiż pajjiż fejn mhux biss noħolqu l-ġid, imma dan il-ġid inkomplu inkattruh li jasal għand kulħadd biex verament flimkien inkomplu ngħixu s-suċċess. Grazzi ħafna.